It-tieni ħadd tar-Randan. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Alla rid iġarrab lil Abram u qallu Abram. U wieġbu hawn jien u qallu qabad lil ibnek il-waħdieni li inti tħobb lil Iżak u mur lejn l-art ta' Morija u hemm offrih b'sagrifiċċju tal-ħruq fuq waħda mill-għoljiet li jien se ngħidlek. Waslu fil-post li kien semmilu Alla u Abram mett idu u qabad is-sikkina biex joqtol lill-ibnu. U sejjaħlu l-anġu tal-mulej mis-smewwiet u qallu Abram, Abram. U dan wieġbu hawn jien u qallu la tmiċċ idek fuq iż-żagħżugħ u tagħmillu ebda ħsara għax issa naf li inti tibża minn Alla u ma ċaħħadtnix minn ibnek il-waħdieni. U Abram refa' għajnejh ta' ħarsa madwaru u ra muntun warajh maqbut minn qrunu fil-frijej. U Abram mar u qabad il-muntun u offrih b'sagrifiċċju tal-ħruq minn flok ibnu. U għat-tieni darba l-anġu tal-mulej sejjaħ lil Abram mis-smewwiet u qallu naħlef fuq ruħi, oraklu tal-mulej, la darba int għamilt ħaġa bħal din u ma ċaħħadtnix minn ibnek il-waħdieni, jien imbirkek żgur u nkattarlek sewwa lil nislek bħal kwiekab tas-sema u bħal ramel f'xatt il-baħar. U nislek qatt jiret b'wipla dewwa tiegħu. U jidbirku b'nislek il-ġnus kollha tal-art tal-li smajt minn kemti. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Bqajt nemmen imqar meta qed jien imdejjaq ħafna. Għażiża f'għajnejn il-mulej hi l-mewt tal-ħbieb tiegħu. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Iva mulej, jien qaddej tiegħek. Jien qaddej tiegħek bin il-qaddejja tiegħek. Int ħallejt li l-irbit tiegħi. Lilek noffri sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr u isem il-mulej insejjaħ. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Intemm lill-mulej il-wedit tiegħi quddiem il-poplu tiegħu kollu fil-btieħi ta' dar il-mulej ġo nofsok Ġerusalem. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. It-tieni qari. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, jekk Alla umana, min jista' jkun kontra tagħna? U li janqas l-ibnu stess ma ħafera, imma taħ għalina l-koll, kif ma jetniex ukoll kollox miegħu? Min se jakkuża l-magħżulin ta' Alla? Alla stessu dak li ġustifikhom? Min se jikkundannhom? Kristu Ġesu li miet jew aħjar li qam mill-imwiet jinsab fuq il-lemin ta' Alla. U li jidħol għalina. Il-kelma tal-mulej. L-Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu ħamjew lil Pietru u lil Ġakbu u lil Ġwanni, tellaħħom weħidhom fuq muntanja għolja u tbiddel qudiemhom. Il-bisu sar abjad u jagħmmex bdija tal-għaġeb, ebda ħassil fid-dinja ma jista' jġib il-ħwejjeġ bojod daqshekk, u derilhom Elija ma' Mosè jitkellmu ma' Ġesu. Qabad Pietru qal lil Ġesu, Mgħallem, kemm hu sew li aħna hawn. Ħantella tlettinet, waħda għalik, waħda għal Mosè u waħda għal Elija. Dan qalu għax ma kienx jaf x'jaqbad jgħid bil-biża' kbir li waqa' fuqhom. Imbagħad ġiet sħaba u għattietom, u minn ġo sħaba nstema' leħen jgħid, dan hu ibni l-Għażiż, isimgħu lilu. Minnu fih taw ħarsa madwarhom
u maraw il-ħadd iżjed magħhom ħlief li Ġesu waħdu. Huma neżlin minn fuq il-muntanja tom ordni biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li kienu raw qabel ma bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Huma żammew kollox moħbi, iżda bdew jistaqsu lil xulxin x'kien ifisser tqum mill-imwiet. Il-kelma tal-Mulej